Nilqakom għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn flimkien ma' Lino Ċini bidwi organiku illum ħanitkellmu fuq pjanta illi tradizzjonali Maltija u għandna ħafna riċetti Malta fuqha hija l-bżar aħdar illi kif ukoll naħseb ħajspjegalna Lino aħdar imma jaf ikun isfar, jaf ikun aħmar. L-ewwel ħaġa Lin, x'inhi d-differenza bejn l-aħdar, l-isfar u l-aħmar? Mela, daw kollha ġejjin mir-razza tal-kapsikum deret. Bħala proċess biex tkabbar huwa l-istess. Biss huma varjetajiet. Mhux waħda pereżempju il-ħadra saret ħamra jew għall-inqas meta nitolbu waħda ħamra dik tkun ħamra mill-bidu apposta għalhekk. Issa aħna nafu aħdar, nirreferu għalih bżar aħdar, dak il-kbir, jew bl-Ingliż bell peppers. Fir-realtà meta jkun għadu aħdar huwa l-ewwel stadju u hemmhekk l-aktar li jkun kif tabatej morr. Kif tħallija dik il-pjanta tibda tisfar u anke tiħmar u ssir iktar ħelwa u inqas morra. Għax tkun immaturat. Biss kif tabatejt fid-dera tagħha ma tibqax wieqfa bħal meta tkun ħadra. Meta kif qed ngħid timmatura tibda bħal anke kemm xejn bħal ma ġara li tibda titkemmex da xejn. Nibdew nitkemmxu ftit. Ekku. Nisbieħu mhux nitkemmxu. Jew nimmaturaw. Pjuttost tkun ħelwa iktar u forsi fit-tomet jeb. Imma apparti din hija pjanta versatila ħafna fit-tisir. Mela tista' tikol għanejja, sintendi, minn salati u x'nafien. Tisir tista' timlija il-forn mazzlati bħal ngħidu aħna kaponata anka mixwija weħeda taf inti maħut laħmijiet dena. Dak huwa il-laħam alternattiv ukoll ħanumlu. Issa nitkellmu fuq ftit meta tista' tħawwilha kif inhu l-proċess? Mela din hija pjanta tas-sajf. Tħobb ix-xemx sewwa. Allura tibda minn żerriegħa għal ħabta ta' Marzu sewwa u min se jintriga bi pjanta jew tnejn imur in-nursery u jixtri li jrid li għandu bżonn. Allura iż-żerriegħa nsejja f'dak li dana xogħol il-bdiewa. Għal min jitfaħa ġo pott, waħda tista' titfa' kemm għax kemm tikber. Waħda kabbarija di tikber sa metru anke tiskorri metru. Jekk inti il-materjal li għandek huwa mobi bil-organiku u naqa' fertilizzant se ssib ambjent sodisfaċenti se tirpilja. U Lin, minn daqs sa meta jibdew joħorġu l-frott, kemm irridu ndumu nistennew? Mela, għandek l-ewwel xahrejn tibda tara forsi anke xi fjura. Mbagħad 3 xhur tibda taħseb għal xi frotta wkoll u għandek perjodu twil li ddum tieħu l-frott minnu. U kemm joħroġ minn kull pjanta? Ma qatt ma ddejthom imma għandek speċi iktar ma tieħu qisu terġa' jtalla l-fjuri jerġa' joħroġ. Importanti illi il-ħamrija jew x'għandek tkun iffertilizzata tajjeb. Importanti u t-tisqija regolari ma tħallix tinxef. Mhux iżejjed u qasli tixxotta. Grazzi tal-informazzjoni Lin u nistidinkom biex terġgħu tkunu magħna għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar.